Il-qwil Maltin għalmuna li bla flus la tanna u lanqas tbus, li bihom tibni triq fil-baħar u li fl-istess waqt il-flus mhux kollox. U x'inhu, ikollna nammettu li għajla nixirfu mill-letibi ta' djarna mingħajr flus fuqna, sew jekk huma msarfa f'karti u muniti, kif ukoll jekk huma maħżuna elettronikament fil-cards. Fejn jidħlu l-flus, il-lingwa tagħna mhix għanja biss fil-qwiel u l-idjomi, imma wkoll vokabolarju li jmur lura għal ħakma rbija. L-Arab kienu faslu sistema monetarja li taħdem bid-dinari tad-deheb u d-dirams tal-fidda. Id-diram kien jinqasam f'16 ħarruba u f'partijiet oħra iżgħar, filwaqt li d-dinari kienu jinqasmu f'4 rbijaj. Tant li l-kelma rbijaj ġejja propju mill-kelma raba, jiġifieri fourth. L-irbajja imbagħad kienu jinqasmu f'xelini, soldi, ħabbiet u xejriet. Żewġ xejriet jagħmlu ħabba, 12 ħabba jagħmlu sold, 12 sold jagħmlu xelin u ġi xelini u nofs jagħmlu 18 irbijaj. Missirijietna u ommijietna tant kienu mdorrija b'dawn l-ismijiet tal-muniti tagħhom li mal-miġja tal-Ingliżi adottawhom għas-sistema monetarja Brittannika. Għalhekk, il-munita ta' third farthing bdew jirreferu għaliha bħala ħabba, tal-penny bħala sold, tax-shilling bħala xelin u tal-half crown bħala rbijaj. Din is-sistema nbidlet ġala darba daħħalna fis-seħħ is-sistema deċimali fl-1972, fejn 10 mill-leżmi kienu jagħmlu ċenteżmu u 100 ċenteżmu kienu jagħmlu lira Maltija. Din is-sistema baqgħet fis-seħħ sa ma adottajna l-euro fl-2008. Sistema li wkoll taħdem bid-deċimali u fejn 100 ċenteżmu jaqgħat euro. Illum il-ġurnata nużaw il-kelma ċenteżmu imqasra għal ċ żgħira bit-tikka u mingħajr punt warajha u li tieħu l-plural ċenteżmi. Għal flejjes akbar imbagħad nużaw il-kelma euro li tinkiteb bitra żgħira u li fil-plural tibqa' l-istess. It-taqsira tal-euro hija s-simbolu tal-vokali E kapitali, maqtuwa minn nofs għal darbtejn, jew E u R li hija s-sigla uffiċjali internazzjonali. Għalkemm illum sar ħafna eħfef li nikkalkulaw il-flus minħabba l-użu tas-sistema deċimali, dawn xorta ma jiġux mix-xejn, u bħalma jgħid il-Malti, il-flus trid taħdem għalihom. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.